program jitwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, Multa Enterprise, Era, Sharphawk. Nsemmilkom nilqakom f'Wirtu Eredi għal storja oħra dwar negozju ta' familja Maltija. Il-perċezzjoni tiegħi dwar in-negozju tal-lum kien dejjem li hija kumpanija barranija. Però llum ħa nisimgħu mod ieħor. Hemm niltaqgħu ma' min se jgħidilna l-istorja. Jiena Peter England għandi 48 sena, raġel tal-familja għandi ġiex tfal mal-mara disa tiqtat eskelba. Passjoni kbira għal-baħar, għal-festi min jafni u l-għem il-passjoni nemmen li jkollok passjoni fi xogħol biex inti twassal ix-xogħol għal-fixjat illum fit-tielet ġenerazzjoni tagħna. Jiena William England, wasal tal-50 sena miż-żewġ ġiex tfal. Ħafna nies minħabba t-tip ta' xogħol tagħna ma jarawniex in the front line, però jafuni ħafna fl-ambiti tal-motorsport Malti u f'trainings online li nagħtu fuq prodotti li jmexxu l-kumpaniji tagħna. William, Peter, grazzi li aċċettajtu li tiġu f'Wirtu Eredi u taqsmu l-istorja tan-negozju tagħkom magħna. Jiena kif għad fil-bidu dejjem kelli l-perċezzjoni li hija kumpanija li kienet kumpanija barranija li x-shareholders tagħha huma barranin u topera Malta. Għalkemm intom Maltin imma l-oriġini tagħkom mhux Malti u jmur il-bogħod ħafna mill-lumijiet ta' snin ilu. Min ħajbdi l-istorja? L-istorja normalment iħalluha f'idejja. Għax l-ikbar wieħed. Ekku, ekku. L-ewwel England li ġie Malta ġie fis-1782 bħala kien appuntat bħala l-ewwel konslu lej Malta għall-Ingilterra. Baqa' Malta jopera bħala konslu sakemm daħlu l-Franċiżi Malta fejn ġie eżiljat li sqallija minn Napoleon dak iż-żmien u baqa' sqallija kemm damu l-Franċiżi lej Malta. Ma nafux eżattament is-sena meta l-ewwel England ġie lura lej Malta, però meta ġew lura lej Malta mbagħad ġew stabiliti sija fl-elementi ta' negozju sija l-familja li dejjem baqgħet l-eruq tagħha mbagħad jiġi mill-Ingilterra oriġinarja minn ġo Bristol stabbilixxejnhom ġewwa Malta. Ħafna minna ovvjament baqgħu Malta xi kuġini li sifru tul iż-żmien, però l-businesses ilhom stabiliti Malta mill-antenati sa mill-bidu tal-1900. Propju fl-1906 kien il-Missier Missieri li beda l-ewwel business li dak iż-żmien beda bħala importatur, kien import agent dak iż-żmien u l-kumpanija kienet bit oriġinarment bħala William J. England & Son Limited. Mbagħad saru ħafna żviluppi. Il-papa tiegħek kien jismu William ukoll? Le, papa kien jismu Paul. In-nannu, skużani. In-nannu kien jismu William John England. Għax dak iż-żmien hekk kienu jsemmuhom il-kumpanija. Agent & Son Limited. Eżatt. Pjuttost komuni dak iż-żmien.
Ġa ċelebrajtu l-mit-sena minndu nfetħat il-kumpanija. Mal-mija, mux xinuħra maħħa. Mux xinuħra maħħa. Kwasi. Interessanti il-fatt li il-kumpanija kħet wahda mill-ewwel li bdiet Malta anki il-numru tal-kumpanija li għadu qed jintuża sal-lum huwa C97. Vellum bisna l-10 telef naħseb u sofu u man... Jiena l-kumpanija tijaj la reġistrata naħseb mal-50 sena, għax kanet reġistrata qabel ħatta jiena. Edha 11,424. Waħna 97, iġbiri. Hemm storja twila, forsi William jista' jkompli mill-istorja ta' din il-kumpanija wkoll. Bażikament aħna kumpanija bdiet titrejdja x'dak iż-żmien laqas kien hemm ir-reġistru fin-1906, bdiet titrejdja fin-1906 registration li tisemmi Peter ġrat snin wara, però fin-1906 meta bdija n-nannu meta fetaħ ar-rasu minn ma' missieru, bażikament kien jimportaw it-sokkor u t-te. Ovvjament qed nitkellmu żminijiet totalment differenti, jiġifieri qed nitkellmu żmien ta' palma ta' kellna l-Spanish flu għal mal-Covid l-istess biċċa tax-xogħol fl-ambiti tal-business jiġifieri li ovvjament qed nitkellmu żminijiet tal-ewwel gwerra dinija li alla volja konna nimportaw ix-xogħol konna nqasmuħlejn il-ħwienet mhux lej minn ħajużah. Mhux il-konsumatur. Mhux il-konsumatur finali, jiġifieri anke bħala nature of business żammejn. Hija l-istess sal-lum il-ġurnata. Bl-ewwel gwerra dinija l-elementi tat-tqiq u tat-tsokkor ġew kontrollati minnaħa tal-gvern. Ġifieri ovvjament in-natura tal-biżniss kellha tinbidel tul il-gwerra, erġajna għal dawk l-istess seruq wara l-ewwel gwerra dinija u żammejnija sawara t-tieni gwerra fil-fatt. Wara t-tieni gwerra fej erġajna rajna l-istess situazzjoni li ċertu prodotti ħadu kontroll totali. Il-gvern fil-late 1940s dħalna lejl elementi tad-drappijiet u ftit wara wkoll lejl elementi tat-twapiġ li dejjem nimxu maż-żminijiet ta' x'qed jitolbu n-nies. Għalmin għandu segwaċi tal-programm ħaj jiftakru fil-1940s, 1950s, 1960s. Nemm ir-Russian. Eżattament, żmien ta' kontroll fej il-gvern kien jimporta fil-kobor kontrollatu mqassam minnaħa tal-gvern kellna bżonn nbidlu kif noperaw totalment. U bqajna għaddejjin hekk, jiġifieri fl-ambitu ta' qed nitkellmu importazzjoni bħala l-linja tal-importazzjoni għax ovvjament issa Peter isemmi l-affarijiet l-oħra, li nżommu ma' żminijiet x'qed ifittxu il-xet ifittxu n-nies, jiġifieri drappijiet u twapet, għax mbagħad ovvjament daħlu l-elementi ta' twapet, l-elementi tal-gviret fejn jridu il-prodott lest minn flokket jinħadem mill-idej mis-suf tan-naċ, eċetera, l-homemade element tal- Fuq il-new, għax kumbrazzjoni intervistajna. Eżatt, l-Alda Buġejja nsellmula minn hawnhekk. Però, inti qbajtu għaddejjin sa 80-ijat bil-tessuti u gviret. Però sa dan iż-żmien jiena qed nassumi li nannu kien ta' il-negozju lill-uliedu, le? Sa dak iż-żmien. Ekku, nannu ħallina fil-1955 jekk minn is-sejers bar bħala sena, jiġifieri li hemmhekk kien ġa kien hemm l-element parallel tal-biznis fej kellek l-importazzjoni u kien bdiet l-element tal-insurance fej ovvjament kien hemm missier jutziju. Fil-fatt dak iż-żminijiet kien hemm l-ewwel tifel ta' William J. England li beda fl-insurance fi dak huwa tziju u missieri Henry Paul England li beda l-insurance wara t-tieni gwerra, jiġifieri konna minn tal-ewwel Malta li bdejna l-insurance u interessanti tara kif kemm kien differenti s-suq dak iż-żmien. Fil-fatt anki għaddejtlek riklam ta' kumpanija ta' tziju British Commonwealth Insurance Company Limited li propja fin-1964 aħna kopja tar-riklam li kien ħareġ is-siju dak iż-żmien fej dak iż-żmien kien qed jippromovi insurance fuq il-proprjetà u djar. Jiġifieri huwa interessanti. Però kellu iktar kumpanija waħda għal is-suq kien differenti, is-suq kien differenti għal kull kien hemm kumpanija għal kull prinċipal tal-insurance kien qed ibih l-insurance għalih. Jiġifieri kien hemm British Commonwealth, kien hemm Horizon, kien hemm Diplomat, ma nafx kien hemm xi oħrajn, għax kull kumpani differenti qed tirrappreżenta insurance
company barranija differenti u dbih prodotti differenti. Ri umbat wara li kienaw daw il-kumpaniji, eventualment ħarġet liġi fl-1980 fej kollox ġi inkorporat taħt kumpanija waħda kif illum England Insurance Agency Limited fej umbat beda juhu over missieri għax kien hemm age gap kbira bej Henry u Paul u dak huwa transition fl-insurance mit-siju għal-papa li eventualment għaddant hija u jiena. U għandkom. Però l-insurance ma qpajtux tirrappreżentaw id-ditti minn barra. Eventualment is-suq kollu Malti nbidel, jiġri fej kulħadd l-insurance skolla Malta kienu jirrappreżentaw insurance companies barranin. Bil-mod matul iż-żmien il-kumpaniji barranin daw jifqu mill-operazz ta' Malta x'kienu jarawna bħala nemusa. Fl-akkam saħħu, Malta zaħira, l-insurance kien zaħiru, ma kienux ta' interessa li jom jibqaw jihdu il-xol minn Malta. Anka l-popolazzjoni da' kizmin kienet ħafni zaħr mill-lum. Uzgur. U l-insurance ma kienieċ daqsek prodott infittex għallu. Il-suq kien għadu zaħir, mbatt fl-81 daw iġu kreati insurance companies, l-ewwel insurance company Maltija. Eventualment matul iż-żmien bdejna naraw l-insurance companies Maltin li għawillum illum għaw xi sitta hekk minn sejżbal kollha huma insurance companies Maltin. Min qed jibbieħ dawn il-prodotti huma kollha intermedjari tal-istess kumpanija llum il-ġurnata. It-tieni ġenerazzjoni tat ħafna lin-negozju għaliex kabret u anka diversifikat minn importaturi fetħet l-insurance. It-tielet ġenerazzjoni li għandha r-reputazzjoni li tkisser dawk li għamlu ta' qabilha. Le, ma ġarax hekk. Ma ġarax hekk, ċertissima li ma ġarax hekk. Però kif bdejt fin-negozju? Inbidlet ifimni, minn qed jgħidlek ikisser u qed fil-każ tagħna kellna nagħmlu tibdila sostanzjali, kif għat qabel, maħna provaw dejjem nżommu ma dak li tifittxu n-nix prodotti tifittxu n-nis. U lej nofs lejtis bidu ta' 90s, il-linja primarja parti il-tessuti kienet il-ċeramika. Pero għagħen għet nitkelmu mid-80s, 90s ma kienx għaw il-showrooms li jem l-lum, konna tinqasmu il-xol tal-madum li l-kumpani l-lum li juma fost l-ikbar li għaw. Li għaw Malta, pero ma kienux joperaw b-showrooms kif nafuhom l-lum. Ara, il-growth path li għaw ċeramika jimma bdejċ nara jekk inti titaħdem distribution. Ara, id-deċidejt imbiddel missieri kif ġew l-affarijiet dak iż-żmien kellu problemi bajnih ma setax jolli biex noqogħdu nuru samples eċetera li kumpaniji vari, ara ħadd l-ispunt fuq okkażjoni ħa ngħidulek tipo li laqas mort infittixha waqgħet f'ħoġri kważi li kienu l-mobile phones. Dak iż-żmien konna għadna Malta Telesel, laqas Vodafone, kien Telesel u ma bissa telefons jinħatt il-riskju kien hemm ftit. Telefon gwarda roba. Eżatt, daqshekk. Kien hemm it-telesel u ġiex kumpani oħra biss jiġbu telefons u ċuċata. Kont qed niġri toqgħod inhem Court Road biex infittex laptop dak iż-żmien li kien ukoll. Sizable, qed imparla ma dal-persun hemm qed jgħidli xejn jaqbdu daw it-telefons bdejna nitkellmu u ħadd ir-riskju. Dak il-ħin riskju hekk tiġi kif tiġi u xtrajt 4-5 telefons, ċempilt Malta kontent qed nagħdil biċċa tax-xogħol qabel ma nżilt lura Malta daw il-ħamsa kont ġabethom u mort nixtri 10 oħra magħhom. Jiġifieri tiġi k'opportunità u għamilna 10 snin minn dak l-ambit ovvjament fl-insurance side ukoll, però l-ibta fuq personal telefoni. Umbat erġaj dawar tal-kommerċ il-telefoni u informatika li għal-erja tiegħi per se. U ovvjament in parallel dak iż-żmien missier għal li ċara li inti minn tista' tieħu s-siġġu għax it-tifel trid tibda mill-bidu. U jienu hija bdejna mill-kantina l-belt fuq l-elementi tal-insurance. Din l-informazzjoni titwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' EMCS. Il-kelma ESG qiegħda dejjem issir ħafna iktar popolari. Kelma li hija tfisser l-ambjent, is-sostenibilità, il-governanza u ovvjament il-parti l-oħra ta' sostenibilità. Però waħda mill-affarijiet li hija vera importanti u li nsibuha nieqsa u li għandha tkun il-bidu
ta' kull vjaġġ lej il-kriterji tal-ESG fil-negozji tal-familja hija il-livell ta' governanza. Insibu ħafna negozji tal-familja li tista' tgħid m'għandhomx strutturi ta' governanza, primarjament il-bidu huwa l-bord ta' diretturi. Insibu ħafna negozji tal-familja bord ta' diretturi illi mhux veru jiffunzjona hija hemm fuq il-karta rari jintaqgħu u allura rari jkun hemm diskussjonijiet effettivi li jiddiskutu l-istrateġija tan-negozju fejn sejjer dan-negozju, kif għandu jimxi dan-negozju, kif għandu jinbidel dan-negozju, x'futur ħajkollu dan-negozju u allura da kollu ikun ta' żvantaġġ kbir lejn dan in-negozju. Element li joħroġ qawwi mir-riċerka kollha li saret huwa kemm il-familji in-negozji tal-familji huma jisibuha diffiċli li jkollhom diretturi fil-bordijiet tagħhom illi jkunu indipendenti li jistgħu joffru prospettivi ġodda friski għax mhumiex nies li involuti fil-negozju tal-familja. Huwa tajjeb li n-negozju tal-familja iħarsu lej il-governanza ġohdanhom u jħarsu lejha b'serjetà u jiddedikaw il-ħin kollu li hemm bżonn biex ikollhom forum sistemi ta' governanza li hija importanti biex in-negozju tal-familji jimxu l-qudiem u jsiru dejjem aħjar. Din l-informazzjoni twaslet lilkom bil-kollaborazzjoni ta' EMCS. Għal darbohra nerġgħu nilqgħukom ġewwa l-uffiċini tal-Malt Enterprise ġewwa Gwerda Manġa fejn hemmhekk tkun għaddejja ħidma li ma bħala sabiex niltaqgħu ma' kumpaniji bħalkom li qegħdin issegwu u oħrajn li huma negozji tal-familja fejn inpoġġu bil-qiegħda magħhom f'daw il-meeting rooms li għandna fl-uffiċini tagħna u nitkellmu dwar fejn waslu fil-negozju tagħhom, dwar il-vjaġġ li qed jieħu n-negozju tagħhom u anke dwar l-għajnuniet li nistgħu ngħaddu bħala Malt Enterprise flimkien mal-Family Business Office lil dawn it-tip ta' negozji. Għandna żewġ inċentivi li dejjem niffokaw dwarhom, waħda hija għajnuna fiskali fil-mument li wieħed jiġi sabiex jgħaddi n-negozju tiegħu lill-ġenerazzjoni li jmiss, iżda għandna wkoll qotja, jiġifieri inċentiva forma ta' qotja f'massimu ta' 15,000 euro fuq 3 snin li inti bħala negozju tal-familja tista' taċċessa tramite il-Malt Enterprise. Hawnhekk inkun qegħdin ngħinu f'dawk li għandu xi jaqsam ma' konsulenza u anki spejjeż ta' medjazzjoni f'dan il-mument partikolari tal-iżvilupp tal-dak il-negozju tal-familja illi jkollu bżonn din it-tip ta' għajnuna. U aħna dejjem nagħmlu appell tagħna sabiex tagħmlu kuntatt ma' relationship managers tal-Malt Enterprise, ġifieri uffiċjali li diġà qegħdin titkellmu magħhom. F'każ li m'għandkomx dawn il-relationship manager diġà minħata l-Malt Enterprise, għamlu kuntat maħna permezz tal-informazzjoni li qegħdin taraw fuq l-iskrin tat-televizjoni jew inkella tru s-socials tagħna, LinkedIn, Facebook jew social networks oħrajn li nużaw sabiex nikkomunikaw. Bħala Malt Enterprise dejjem lesti sabiex niltaqgħu magħkom u nitkellmu dwar dawn l-inċentivi iżda wkoll inċentivi oħrajn li jkunu qegħdin jiżviluppaw minn żmien għal ieħor fosthom dawk li anki jikkonċentraw fuq il-qalba diġitali u iktar sostenibli. Għandna inċentivi bħal Smart and Sustainable Investment Grant illi jgħinu sabiex wieħed ibiddel is-sistemi tiegħu jixtri makkinarju ġdid illi jagħmlu iktar sostenibli u iktar daħħal sistemi diġitali li jagħmluh ukoll iktar sostenibli u għandna wkoll l-iskema ġdida dwar l-rapportar ta' kif wieħed ikun qiegħed jimxi fuq il-kriterji ESG fejn dawn huma kriterji importanti illi ħarsu lejn l-impatt ambjentali, soċjali u anke l-governanza tal-negozju tagħkom illi qed isiru dejjem iktar importanti. U għal daqstant għandna wkoll inċentiva f'dan ir-rigward. L-appell huwa sempliċi għamlu kuntatt mal-Malt Enterprise biex titalmu iktar dwar l-inċentivi tagħna. Kantina l-belda tisemmi l-uffiċċju li kellna qabel Old Theatre Street viċin it-Teatru Manuel. Forsi kien żballi beħejni l-uffiċċju ma' dak iż-żmien meta tlaqna mill-belt. Il-belt kien differenti li għad illum, imma ma stajniex naraw dak il-futur, allura illum ngħid li kien żball, but you never know better. U ta' 16-il sana niftakar li
emmek forsi ma kellix l-etika fi xogħol li għandi llum, imma kont niftakar li kont bdejt ix-xogħol tiegħi fil-kantina, niħossib il-filing dak iż-żmien kollox kien bejn karti, ma jispiċċew għaddi hemm filing u saru erba' merijiet hemm isfel, jiġifieri jekk inżel xi ħadd innaf it-tiħqata jew kien ikolli plan spray jew xaħat ix-xarb. Ta' tifelli kont dak iż-żmien u minn hemmhekk beda x-xogħol tal-insurance għalija, jiġifieri okej bajt six form tal-università waqaft. Mbagħad tħallta x-xogħol u bdejt naħdem fl-insurance issa 27 sena u nofs. Kien naturali għalik għax oġbok il-xogħol tal-insurance? Najli verità ma kontx naf. It-triqtija ma kontx naf x'inhi, jiġifieri bħala six form kont fil-marketing, tħallt bikom l-università, direzzjoni nistqar sakemm kelli 20 sena. Ma kontx naf x'in id-direzzjoni tiegħi. Bajt istudja minn ma kellek direzzjoni partikolari. Ekk mbagħad speċi qabżitt li waqaft tħallta x-xogħol minn hemm bdejt nitgħallem from the basics sakemm dort kull department possibbli li missejt kull tip ta' file, proċedura, training kemm Malta kif ukoll barra ġieli l-iktar. Gost li tieħu meta tmur tintaqa' ma' kumpaniji barranin u tara x'inhu ġej għalik Malta. U mbagħad dak it-training kollu l-knowledge li bnejt matul iż-żmien dejjem tibni, u mbagħad il-passjoni dejjem tikber fuq ix-xogħol u dak li jtik il-kuraġġ li tibqa' sejjer despite li inti kollok taħdem f'settur li huwa diffiċli ħafna mod regolatorju, ġifieri l-liġijiet huma ibsin ħafna, dejjem iżdiedu, dejjem trid iżżomm ruħek up to date magħhom, fl-istess ħin trid iżżomm ruħek up to date ma' x'iridu l-klijenti, fl-istess ħin il-klijenti jdi jibqgħu personal contact u mhux numru. Jiġifieri alla folja għandna storja twila, dejjem żammejna l-eruq tagħna li l-klijenti jinżammu bħala kontatt bħala familja, nkunu nafu n-nies minn huma u mhux jispiċċaw bħal kumpanija kbira jew just a number. U jiġi minn irid u speċi ma tafx minnu no. We know the people well u hekk bdejna l-familja tagħna fl-insurance u bqajna bl-istess passjoni għaddejjin sal-ġurnata tal-lum. U tinżamm across all the companies in the group illum il-ġurnata. Peter, jekk tfittxu l-uffiċċju minn tistess ibu f'kamra segrega tar-rasu, hija t-frontline l-istaff kollu mad-dawra tiegħu jien insurance side nieħu ħsieb il-back of house, l-accounting side jiġri m'għandix frontline contact mal-klijenti ma dak qiegħed f'idej Peter. Ninvertu s-situazzjoni fil-kumpanija l-oħra wer jien inkun qed naġġorna ta' xi jiġri, però training ta' min qas minnha x-xogħol għadni nieħu ħsiebu sal-lum jien ukoll. Jiġifieri il-philosophy of keeping in touch, not being tipo just someone in a room looking at the numbers that we're generating. We are frontline just the same. Fil-fatt jien kont rifjutajt inieħu over l-uffiċċju ta' tziegħi jew ta' missieri dejjem ritt inkun fil-qalba tal-attività. Qabel kienu minn ikollu l-kumpanija jkollu l-isbaħ uffiċċju kbir. Mbagħad kulħadd ikollok pool ta' nies kollha ħdejn xulxin mal-affarijiet inbidlu. Il-kelma sostenibilità llum il-ġurnata hija importanti ħafna mhux biss għall-individwu imma anke għall-kumpaniji. Kif tħarsu lejn is-sostenibilità intom? L-ewwel nett diġà qed naħdmu fuq proġetti bħalissa biex kemm jista' jkun innaqsu mill-karti, anki upgrading ta' ċertu systems bħal ACs biex ikunu xogħol iktar modern li juża inqas enerġija. Imma bla dubju the way forward aħna we are heavy on paperwork. Żgur li l-pass li jmiss huwa li nibdew naqsu dak il-paperwork u nieħdu sib ukoll l-ambjent. Bħala kumpanija kemm sostenibbli intom qabel bdejtu tmorru minn mit-tet u t-sokkor għal-affarijiet oħra tas-suti. Efimni, il-sempliċità u d-diffikulta tagħha li inti għandek biex iżomm il-core value tan iżomm il-kuntatt mal-klijent ma tistax tinqata' u tmur online kif sejra d-dinja. Ara qed nippruvaw insibu dak il-bilanċ biex inżommu l-kuntatt mal-klijent fl-istess ħin
sia l-prodotti li jett nofru, sia l-servizzi li jett nżommu, u ma dejjem customer needs ħanajdulomek. Iġifiri, ovvjament minnaħa tal-insurance, tkellem Peter, minnaħa tal-informatika, dejjem għandna bżonn l-lum il-ġurnata il-buzzword kif tissejjaħ hija cyber security. Qed nelaboraw dejjem, train our staff, get new products, train our, so sibna. Repeat formula biex aħna nistgħu dejjem inżommu ntaċ ma' dak li għandhom bżonn in-nies u dawk is-60 kumpanija li jmexxulna x-xogħol tagħna inżommuhom on top mill-element ta' trainers mhux billi tbih prodott. Titkun taf in-nies imexxuh ukoll u jħadmuhom as idejhom. Negozji tal-familja jirreġistraw miegħu u jkollhom rappreżentanza. L-objettiv tagħna huwa li kulħadd jaraf jew hemm barra nkunu staw narfu iktar l-importanza tan-negozji tal-familja. Waħda mill-affarijiet li nixtieq nitkellem fuq llum hija l-prinċipji li huma bbażati fuqhom in-negozji tal-familja li għandek it-tradizzjoni, il-prinċipji ta' onesta u anki għandek dak is-sens ta' unur illi negozju tal-familja jimxi bih. U għal daqstant dan jirrifletti fis-servizzi li jkunu qed jipprovdu dawn in-negozju tal-familja u anki fil-prodott. Għal daqstant inkoraġixxi dawk in-negozju tal-familja kollha li forsi għadhom qegħdin jaħsbu x'inhu mal-vantaġġi li tirreġistra mal-uffiċċju tan-negozju tal-familja. U minn hawnhekk ngħidilhom li waħda mill-vantaġġi prinċipali hija li aħna nkunu nistgħu ningħaqdu f'grupp ta' negozji tal-familja u iktar ma jkun hemm numri kbar ovvjament iktar ħajkun hemm is-saħħa f'dak illi nkunu qegħdin nipprovaw nippromuovu. Apparti minn hekk hemm ukoll numru ta' inċentivi li intkom tkunu tistgħu tibbenefikaw minnhom għal vantaġġ tan-negozju tagħkom. Inkluż inċentiv fejn intkom tingħataw għajnuna finanzjarja sabiex tqabdu konsulenti tagħkom ħalli jkunu jistgħu jgħinukom bi pjan ta' suċċessjoni ħalli taddu il-negozju tagħkom lill-ġenerazzjoni li jmiss u jekk din il-possibilità ma teżistix taraw ukoll jekk hemmx possibiltajiet oħra ta' kif dan in-negozju ikun jista' jgħaddi għand ħadd ieħor u jibqa' ħaj għaliex dak huwa l-objettiv finali tagħna. U fl-istess waqt qed nibdew it-triq biex kalla jrid forsi jkun hemm ġenerazzjoni oħra warajna u għal avolja tfal tagħna dom żgħar. Jiġifieri iż-żgħir iktar wieħed involt jħobb il-business għandu 13-il sena. Imma it-triq fadallu sew, imma diġà bdejna nwettqu dak it-triq u s-sena l-oħra bdejna prodott ġdid huwa uniku fis-suq lokali fejn inti tista' tħallas l-insurance tiegħek bħal subscription meta jkollok TV jew music system online u tħallas fix-xahar. Riġna b'dan il-prodott uniku Malta fejn tista' tħallas insurance tiegħek fuq medda ta' ftit xhur li wkoll huwa pass li jinħarsu li l-futur u noħorġu bidejja ġodda fl-istess ħin idu nieħdu ssieb il-ġenerazzjonijiet ta' anzjani għandna nxurjat imana, żgħażagħ u tfal ta' għada u petada jiġri qed inwettqu dak it-triq ukoll bil-mod il-mod biex ikun hemm kemm jista' jkun flow over minn ġenerazzjoni għal oħra. Qed tolqtu l-konsumatur iż-żgħir li u dak li jippreferi ħallas bin-nifs. U which in which kex ukoll. Grazzi, ħad gost nitkellem magħkom. Ta' pjaċir grazzi tal-istedint Nancy. Samtu l-istorja tagħkom u nawguralkom dejjem fin-negozju li tagħmlu intom. Grazzi ħafna. Storja oħra li wriet kif it-tielet ġenerazzjoni kapaċi tieħu n-negozju f'orizzonti ġodda. Qabel nitlaqkom ħanaqralkom ftit informazzjoni li batuli lera informazzjoni interessantissima. Il-ħabba jikber faċilment f'Malta, apart li jinżel għasel ma' xi insalata jew biċċa ħobż biż-żejt, kont taf li fih proprjetajiet li jiġġieldu l-infjammazzjoni fil-ġisem. Din l-isbaħ waħda, hemm ukoll artikli li jgħidu li l-ħabaq jgħin biex il-ġisem jiġġieled is-sinjal tal-età. Sakemm nerġa' narakom għal storja oħra dwar negozju ta' familja Maltija jiena nixtieqilkom saħħa u kuntentizza.
Nirringrazza l-sponsors personali tiegħi. Oħeja, Charisma Collections, Screen Tajbish by Melvin, Teoxen, New Me, Bata, Plan H Health Eats. Dan il-programm twassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, Malta Enterprise, ERA, Sharp Hawk.